Il-Prim Ministru Roberta Bela flimkien mal-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes inawguraw il-ftuħ ta' dar il-Qawsalla. Din id-dar se tkun qed tilqa' fiha membri tal-komunità LGBTIQ+ li qed jaffaċċjaw sfidi soċjo-ekonomiċi u li jinsabu mingħajr saqaf fuq rashom għal massimu ta' sentejn. Din ir-residenza se tkun qed titmexxa minn The Malta LGBTIQ Rights Movement u blajnuna tal-ħaddiema ta' dar il-Qawsalla. Wara dawn is-sentej, ir-residenti se jmorru f'akkomodazzjoni indipendenti alternattiva jew riferuti għal servizz ieħor. Kif indirizza lil daw kollha preżenti għal ftuħ uffiċjali ta' din id-dar, il-Prim Ministru Roberta Bela sostna kif dan il-proġett mill-ġdid ikompli jikkonferma l-impenn tal-Gvern li jindirizza realtajiet soċjali f'pajjiżna. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes tkellem dwar il-ħidma u l-viżjoni holistika li dan il-Gvern qiegħed iwettaq fis-settur tal-akkomodazzjoni soċjali u affordabbli li qiegħda twassal sabiex ikomplu jiġi mwessajn il-proġetti soċjali. Ir-residenti li ser ikunu qegħdin jgħixu f'dar il-Qawsalla ser ikunu qed jirċievu servizz ta' social work u jew therapeutic support qabel, waqt u anke wara li jkunu temmew iż-żmien tagħhom f'din id-dar. Dan is-servizz se jkun qed jingħata b'xejn mir-Rainbow Support Services.